Il-proġett Sintegrem li se tkun qed tmexxi l-awtorità tal-ippjanar huwa ntis biex ibiddel il-mod li bih tiġi miġbura u interpretata l-informazzjoni. Il-proġett b'investiment ta' 7 miljun euro ta' fondi Ewropej se jkonverti lil Malta f'ġeografija diġitali li se tkun qed tagħti informazzjoni intelligenti fil-qasam tal-ippjanar kemm fuq l-art kif ukoll fil-baħar. Dan il-proġett se jkun qed jippermetti li jittieħdu ritratti tal-ambjent Malti sabiex nifhmu aħjar it-tibdil li jista' jiġri fl-ambjent. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega kif din is-sistema se jkun hemm għajn oħra ta' seqer fuq l-infrastruttura l-ħadra. Il-Professur Xavier Formosa qal li dan il-proġett qed isir anke permezz tal-kooperazzjoni mal-Università ta' Malta. Dan l-apparatus software se jintuża mill-Awtorità tal-Ippjanar biex jiena tagħmel l-iżvilupp intelligenti li pajjiżna tant jeħtieġ. Dan huwa ħarsa l-qudiem allura għall-iżvilupp intelligenti li se jkollna llum, għada u pitada. Fil-waqt li s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li b'investiment Ewropew qed jitwettaq proġetti li qed jiġbor informazzjoni f'sistema waħda ċentralizzata. Permezz tagħha din id-dejta miġbura f'din is-sistema ġdida se jkun qed jiġi faċilitat il-proċess tal-ippjanar kif ukoll anka faċilitajiet ġodda bħala parti minn digitalizzazzjoni aktar wiesa fil-qasam ta' dak li għandu x'jaqsam mal-ippjanar u l-ġeografija ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.